Il-Kummissarju Ewropew Malti Glenn Mikallef ħabbar li se jkun qed issaħħaħ il-programm Erasmus Plus li minnu jibbenefikaw eluf kbar ta' żgħażagħ kull sena fosthom dawk Maltin u Awċin. U żvela dan meta kien qed jiġi intervistat mill-Euronews fejn saħaq dwar l-importanza ta' dan il-programm ta' bdil tal-istudenti f'pajjiżi Ewropej dejjem favur l-identità Ewropea u t-tisħiħ ta' ħiliet essenzjali. Mistoqsi dwar il-fatt ta' rapporti li jsemmu l-possibilità ta' tnaqqis drastiku fil-budget ta' Erasmus Plus anke kif suġġerit minn xi stati membri, il-Kummissarju Mikallef saħaq li l-intenzjoni waħdina hija li dan il-programm ikompli jissaħħaħ u kien hawn li għamilha ċara li fir-rwol tiegħu huwa se jħares dan il-programm. Minn mindu twaqqaf fl-1987 kważi 16 miljun student użaw l-Erasmus Plus biex jistudjaw barra minn pajjiżhom u l-iskema issa nfirxet ukoll biex tinkludi taħriġ prattiku inkluż għall-għalliema u l-atleti. Mikallef qal ukoll li żieda fl-isfidi relatati mas-saħħa mentali fost iż-żgħażagħ Ewropej kienet ta' tħassib serju u semma kif l-Unjoni Ewropea 50% taż-żgħażagħ jirrappurtaw li qed jiffaċċjaw jew diġà affrontaw sfidi ta' saħħa mentali minn solitudni għal ansjetà u stress. Għal dan jaħdu diversi kawżi u Mikallef innota kif il-każi żdiedu wara il-COVID-19. Il-Kummissarju Malti qal li waħda mill-ogħla prijoritajiet tiegħu se tkun li jeżamina r-relazzjoni bell-ambjenti diġitali u l-effetti li dawn qed iħallu fuq iż-żgħażagħ b'enfasi speċjali fuq il-midja soċjali. Huwa ħabbar pjani biex jitnieda studju fuq livell Ewropew dwar l-effetti usa tal-midja soċjali li se tkun segwita minn pjan ta' azzjoni kontra il-bullying online. Il-Kummissarju suġġerixxa li parti mis-soluzzjoni tista' tinsab fl-inkoraġġiment biex aktar żgħażagħ jipparteċipaw fl-attività fiżika, rimedju importanti ħafna f'dan il-kuntest. Żied li anke l-kultura għandha rwol kruċjali dan billi tagħti spazju liż-żgħażagħ jesprimu lilhom infushom tassew. Meta diskuta l-impenn taż-żgħażagħ Mikallef enfasizza l-ħtieġa li niżguraw li żgħażagħ ikollhom pjattaforma biex jesprimu l-opinjonijiet tagħhom li jgħinu biex dan il-proġett ikompli jikber u jissaħħaħ u għatem billi qal li rridu nkomplu nsaħħu l-livell ta' parteċipazzjoni taż-żgħażagħ f'kull aspett tal-ħidma politika tagħna.